Iċ-ċentru għall-anzjanità attiva ta' Ħalqormi ġie inawgurat uffiċjalment wara li għadda minn proċess estensiv ta' tisbieħ u rinnovazzjoni. L-investiment għal dan il-proġett ammonta għal madwar 42,000 euro fejn il-parti kbira tax-xogħlijiet saru mill-ħaddiema tas-sezzjoni tal-Home Handyman fih dan l-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità. Dan iċ-ċentru jilqa' fih aktar minn 90 membru attiv u joffri programm varjat ta' attivitajiet bħal eżerċizzju fiżiku, line dancing, crafts u ħarġiet kulturali. Iċ-ċentru jiftaħ mit-tnejn sal-ġimgħa bejn is-7 ta' filgħodu u 3:15 wara nofsinhar. L-anzjanità attiva u kura fil-komunità attwalment għandha 35 ċentru attiv b'parteċipazzjoni ta' madwar 2500 anzjan fil-ġimgħa. Bl-inaugurazzjoni taċ-ċentru f'Ħalqormi din l-entità governattiv issa se tkompli tikkommetti ruħha li toffri ambjent sigur, komdu u inklusiv għall-anzjani f'kull rokna ta' Malta u Għawdex. F'diskors f'din l-okkażjoni is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġusgalja qal li fil-waqt li qed ikomplu jiżdiedu ċ-ċentri tal-anzjanità attiva fil-pajjiż, l-impenn jibqgħu wkoll li dawk eżistenti jibqgħu f'livell għoli b'ambjent modernu servizz ta' kwalità għolja. Sodisfazzjon kbir għalina kollha għaliex aħna qed naraw l-anzjani tagħna kuntenti f'post ġdid. Fil-verità dan il-post sar rinnovar b'saħħtu ħafna anke mill-ħaddiema tal-anzjanità attiva u kura fil-komunità. Qed naraw ukoll li għandna suffetti ġodda, madhom ġdid, kċina ġdida, mbajjad, amara ġdida, post sabiħ immens. Aħna iridu naraw l-anzjani tagħna fil-komunitajiet tagħna b'saħħithom u kuntenti. Dr. Renzo De Gabriele, kap eżekuttiv tal-anzjanità attiva u kura fil-komunità, ringrazzja lil ħaddiema għax-xogħlijiet ta' rinnovar fih dan iċ-ċentru. Bħalissa għaddejjin diversi xogħlijiet, ġifieri dan iċ-ċentru huwa wieħed mix-xogħlijiet li għaddejjin, hemm proċess ukoll fejn kull ċentru tal-anzjanità attiva qegħdin nirriferbixxjawh u naqlawh minn ta' taħt fuq u nbidlu kollox f'dawn iċ-ċentri. Hemm ukoll il-proġetti fejn qed nagħmlu refurbishments fid-dar tal-anzjani tal-Imtarfa, kif ukoll dik tal-Mosta, kif ukoll lejn l-aħħar ta' din is-sena bidu tas-sena d-dieħla hemm pjanat ukoll li niftħu ċentru tad-dimensja ta' Sliema